Nhar il-Ħadd li għadda ttella ritratt mit-tabib Jan Kirkop li fih jidhru koppja qarbija li allegatament kienu qed jieħdu ritratti ta' tfal waqt li kienu qed jilagħbu f'Di Point ta' Sliema. Jan Kirkop kien allega wkoll li l-mara li tidher fir-ritratt kienet staqsiet lit-tifel tiegħu sabiex imur magħha t-tojlet. Ir-ritratt beda jinxteret u kienu bosta l-persuni li bdew jafżaw lil ġenituri oħra sabiex joqogħdu attenti meta tfal ikunu qed jilagħbu waħedhom. Ftit sigħat wara l-pulizija avżat li kienet qed issir investigazzjoni dwar dan il-każ sabiex primarjament tikkonferma jekk il-koppja kienx qed tieħu ritratti ta' tfal oħra li mhumiex tagħhom waqt li jkunu qed jilagħbu. Ftit jiem wara li ttella dan ir-ritratt fuq il-midja soċjali l-Imam Mohammed El Sadi qal li ltaqa' mar-raġel li jidher fir-ritratt li kien qed jixxerred fuq il-midja soċjali. Spjega li r-raġel Mohammed El Dakhli ilu jgħix f'Malta għal din l-aħħar sena u li hu flimkien mal-mara tiegħu qed jistennew l-ewwel tarbija tagħhom. Qal li kien għal din ir-raġuni li l-koppja bdew jieħdu ritratti ta' tfal jilagħbu. Fuq il-profil ta' Facebook tiegħu l-Imam iddeskriva lir-raġel bħala mistħi, edukat u kwiet. Qal li skont il-ħbieb tiegħu Mohammed El Dakhli hu persuna ta' integrità bi prinċipju morali u b'reputazzjoni tajba ħafna. Apparti minn hekk, skont ir-raġel jidher li l-mara tiegħu qed tiċħad li talbet lit-tifel tat-tabib Jan Kirkop sabiex imur magħha t-tojlet. Fil-fatt, l-Imam qal li l-pulizija ma sabitx lil koppja ħatja peress li mhux kontra liġi li tieħu ritratti ta' nies li jkunu fil-pubbliku. L-Imam kompla jżid li skont dak li qallu Mohammed El Dakhli, ir-raġel prova jagħmel kuntatt ma' Dr. Kirkop permezz tas-sit soċjali Facebook. Fil-fatt hu qal li batlu n-numru tal-mobile tiegħu stess sabiex ikun jista' jagħmel kuntatt dirett miegħu. Fl-investigazzjonijiet tagħha, il-pulizija tidher li għamlet ħidma ta' tfittxija kemm fid-dar u anke fil-karozza tar-raġel, apparti li ttieħdu wkoll il-mobiles tal-koppja u l-laptop. L-Imam saħaq iżda li l-pulizija ma sabet xejn illegali fl-ebda tamir elettroniku u lanqas fil-proprjetà tal-koppja. L-Imam ikkonkluda l-messaġġ tiegħu billi staqsa lil pubbliku sabiex jirrispetta lil barranin f'Malta irrispettivament mir-razza, twemmin jew kulur tal-ġilda. Aktar u aktar meta persuna ma tkunx instabet ħatja ta' akkużi li jkunu saru fil-konfront tagħha.